Raħdej għandi l-rej mill-Energy and Water Agency illi jien ma konx naf bih dan is-servizz u nispera li l-lum waslu li jeżisti da servizz partikolari. Mela min jaf kemm hemm nies id-dar illi jiġihom il-kont forsi jogħla mis-soltu jew ikollhom suspett li għandhom xi lik jew inkella jien naf xi ħaġa li mhux taħdem sew id-dar u intom toffru servizz. Illi tmorru u taraw x'għandhom mhux hekk rej. Nsellem ikellimkom. Iju, għanna servizz da jmurru house visit, ċemplu l-na ummurru nżuru id-djar tan-nies. Dawn il-klienti, ċemplu l-numma ġeneralment, jew jgħidu l-om l-arms bina u koll, u jew nkella anka u ma jirċibu xi kont għoli, specialment tal-ilma, li jekk jola aktar mill-jisplodiħ il-kont, literalment. Ġeneralment jew ikollhom xi likix tal-ilma pereżempju. Bħalissa pereżempju l-pandemija wkoll qed qattgħu ħafna iktar ħin id-dar wkoll. Allura hija ovvja li l-konsum ħajola. U jibgħatu għalina u mmorru aħna naraw x'għandhom ġieli anke nażaminawhom il-kont ukoll. U kemm jiswa da servizz? Xejn, le, xejn, u servizz b'xejn. Jiġifieri, mela ħallini fehm ftit, jekk jiena l-kont qed nara xi ħaġa ħażina fih, tajjeb, x'nagħmel naqbad inċempellilkom jew l-arms, jew kif taħdem? Ċempel lilna, aħna għandna answering machine ukoll, jekk ma nkunux fil-fwiċċju iħallu t-telefon number tagħhom inċempluhom lura. U nagħmlu appuntament bħalissa l-servizz jinsab sospiża ħabba l-pandemija, l-anerġu nibdew. Raġun nibdew normali. Sewa, u xinu huma mill-esperjenza tagħkom, xinu huma l-iktar affarijiet komuni illi normalment issolvu, ġifieri li tiltaqgħu magħhom? Mal-ilma l-iktar ikun hemm xi leakage, ma jkunux jafu n-nies. Il-water services illum il-ġurnata jiġbdulek l-attenzjoni, jwotulek SMS u jgħidulek illi għandek il-konsum aktar minn normal. Anke fil-kont kun, jiġifieri anke fil-kont jiġi. Hija ma jibgħatulek qabel ma terġi fil-kont, għax meta terġi fil-kont u ma tkun tard twiss, il-konsum ikun inħela. Hija f'dak il-każ leakage tista' tagħmel anke test inti d-dar qabel ma tonfoq il-flus u ġġib flamerja għalhekk hemm tieħu qabel ma tmur torqod tara li ma tużax ilma fl-aħħar nofsija biex tank ikun intela. Tuħu readings tal-arloġġ, l-aħħar tlieta l-ħomor iktar importanti f'dal-każ. U l-għadda fil-ħodu terġiet iċċekkjah. Jekk ikun iċċaqlaq naturalment, l-ilma se jgħix imkienu. Mela minn hawn appellaw jekk intom qed jiġikom il-kont daqsxejn differenti mis-soltu, dejjem żommu f'moħħkom li vera qed tkunu iktar id-dar, tistgħu iċċemplu l-EWA hawnhekk u tistaqsu biex ikunu jistgħu jgħinukom issibu għaliex qed jiġikom. Mhux hekk? Hemm ukoll anke drawwiet żiena wkoll barra dawn l-affarijiet, pereżempju issib ħafna ikunu tnejn jew tlieta minn nies jagħmlulek xi żewġ lows ħwejjeġ ħasil kuljum. Għax id-drawwa tagħhom hekk tkun. Dik tista' tinbidel ukoll bil jekk. Jew il-wieħed jinħasel fil-ħodu mbagħad li ieħor jinħasel għall-offsinali ieħor fil-għaxija. Ma dik ifhimni mhux xi dak iktar forsi hawn min jieħu banju flok xawer, banju ħa taħli iktar. Hemm ċertu drawwiet ukoll jistgħu jinbidlu bil-ħara sens komun.